F'ċerimonja fil-Palazz Sant'Anton ġew ippremjati xejn inqas minn 8 proġetti li daħlu għal premju tal-President għall kreattività. Dan il-premju li jinħadem f'kollaborazzjoni mal-Kunsill Malti għall-Arti jirrikonoxxi proġetti ta' fejda li jkunu se jagħmlu ħidma sfiqa fil-komunità bilan li tkompli tixxettel il-kreattività. Kull proġett li għalih tinfetaħ applikazzjoni seta' jgawdi bejn 2,000 u 6,000 euro. Iżda fil-każ li żewġ għaqdiet jidħlu għal proġett konġunt, il-premju jitla sa massimu ta' 8,000 euro. Matul iċ-ċerimonja saret preżentazzjoni kreattiva minn qatt ta' perkussjonisti biex imbagħad il-President ta' Malta ppreżentat il-premijiet lil għaqdiet jew individwi li rċivew il-premju wara analiżi minn bord tal-għażla. Fit-tmiem iċ-ċerimonja tkellimna ma' tnejn mill-benefiċjarji tal-premju li spjegaw x'se jkun jinvolvi il-proġett tagħhom. Jiena drammaterapista bħala professjoni u qed nikkollabora ma' tim ta' Darkenal Saħtek li jinvolvu professjonisti fis-saħħa mentali, psikjatri, psikoloġisti, psikoterapisti, occupational therapists u jien qed inġib l-aspett kreattiv fis-servizz. Sena flimkien mal-Media for Development Foundation ħanamlu proġett ġdid, proġett kreattiv ħafna. L-antew pratikament u li nagħtu ħajja l-kreativita ta' tfal. Fil-fatt il-proġett jismu Bringing Creativity to Life. Ġifier għandna sena flimkien naħdmu u permezz ta' midjun differenti bħalhom puppets, filming, fotografija u dawn l-affarijiet nagħtu u nagħmlu ħiliet ġodda lil dawn it-tfal tagħna.